Il-produttività trid tkun ċentrali fil-ħidma tal-Gvern. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-Prim Ministru Robert Abela fl-laqgħa mal-Kamra tal-Kummerċ. Fl-ewwel ftit minuti tal-laqgħa fil-preżenza tal-midja, il-Prim Ministru qal li l-Gvern jemmen li l-produttività trid issir il-mutur ewlieni tal-ekonomija Maltija u li għandha tkun fiċ-ċentru tal-ħidma tal-Gvern. Madankollu sostna li l-mudell ekonomiku ta' pajjiż ma jinbidilx millu malada u li kull bidla trid issir b'mod gradwali biex ma tipperikolax it-tkabbir ekonomiku. Huwa qal li mingħajr tkabbir ekonomiku sostenibbli jkun diffiċli li jitwettqu prijoritajiet oħra u osserva li diversi pajjiżi Ewropej bħalissa jaffaċċjaw sfidi serji minħabba rata baxxa ta' tkabbir ekonomiku u nuqqas ta' investiment. Dr. Abela semma l-Labour Migration Policy u tenna li l-Gvern irid ikompli jfittex bilanċ bejn il-ħtiġijiet tas-suq tax-xogħol u s-sostenibilità tal-pajjiż. Appella l-aktar ċarezza mill-Kamra tal-Kummerċ dwar kemm Malta għandha tiftaħ jew tissikka ir-regoli relatati mal-ħaddiema barranin. Il-Prim Ministru qal ukoll u rikonoxxa li tkabbir ekonomiku li esperjenzat Malta ġab miegħu pressjonijiet ġodda, iżda sostna li l-prijorità għandha tkun li jkompli l-investiment fl-infrastruttura biex dawn il-pressjonijiet jiġu indirizzati. Dwar is-settur tal-enerġija, Dr. Abela qal li fl-2013 il-pajjiż wiret snin twal ta' nuqqas ta' investiment fil-ġenerazzjoni u fid-distribuzzjoni tal-elettriku. Fakar fl-investimenti li saru fosthom fil-power station u fl-ewwel interconnector. Mistoqsim il-ġurnalisti dwar il-tuħ tad-dawl fil-jiem li għaddew, spjega li l-Gvern għandu pjanċar biex jissokta l-investiment fis-sistema tad-distribuzzjoni tal-elettriku. Diġà tlabt lill-MCSD sabiex ikun jista' jiġi spjegat it-tkomplija ta' dak il-pjan li diġà kellna l-opportunità fl-2023 li nispjegawh, hemm il-finanzjament kollu li huwa meħtieġ sabiex ikun jista' jitkompla, għamilna għexieren kbar mijiet attwalment ta' kilometri ta' bidliet ta' cables. Saħħaħna u żidna is-substations, saħħaħna u żidna id-distribution centers, nkomplu ninawguraw distribution centers ġodda u substations ġodda. Jiġifieri r-reżiljenza saħħaħnija ħafna jfisser li għadna ma minniex biżejjed, però għaliex dak li ġara f'dal-aħħar jiem għalija mhuwiex aċċettabbli. Intant fl-indirizz tiegħu il-President tal-Kamra tal-Kummerċ William Spiteri Bailey qal li l-tuħ tad-dawn li esperjenza pajjiżna l-ġimgħa l-oħra għandu jservi ta' wake-up call biex tinbena ekonomija b'infrastruttura li tkun tiflaħ għall-futur. Spiteri Bailey sostna li l-pajjiż għandu jwettaq il-qabża minn ekonomija mexxija mill-volum għal waħda mexxija mill-valur. U sostna li Malta ma tistax tibqa' żżid il-popolazzjoni u l-pressjoni fuq l-infrastruttura mingħajr ma kull persuna tkun qed toħloq aktar valur u sejjaħ ukoll biex jiġu indirizzati l-isfidi tat-traffiku, tal-enerġija u tal-governanza u biex il-Viżjoni Malta 2050 tissarraf f'azzjonijiet konkreti.